Il-kurrikulu edukattiv fl-edukazzjoni kemm primarja, sekondarja u anke terzjarja f'Malta jara li jinkludi tarif lill-istudenti Maltin u Għawċin dwar il-ħakmiet differenti li Malta għandiet minnhom. Ħafna jsemmu l-Ingliżi, il-Franċiżi u l-Arab, però ħafna drabi ftit nisimgħu dwar il-Normanni u l-Konti Ruġġieru. Mit-28 ta' Settembru dan mistenni jinbidel hekk kif produzzjoni Maltija bl-isem The Normans imsawra mill-passjoni ta' missier u iben se tixħed dawl fuq l-impatt ta' din il-ħakma minn Normandija fit-tramuntana ta' Franza. One News attenda t-tnedija ta' din il-produzzjoni ġewwa l-Mużew tal-Katedral tal-Imdina fejn hemmhekk tkellem ma' Maurice Micallef u ibnu Dr. Chris Micallef li mħuħ wara din il-produzzjoni. Huwa feature documentary ta' 91 minuta li għamilna aħna hija li nagħtu iktar informazzjoni fil-perjodu medjevali minn fejn oriġinaw il-Normanni, min kienu, x'effett ħallew fl-Ewropa u mbagħad ovvjament x'effett ħallew meta kienu hawnhekk. Dr. Micallef tkellem ukoll dwar ix-xogħol kollu minn wara l-kwinti biex ittellet din il-produzzjoni f'forma ta' dokumentarju. Fil-fatt huwa spjega kif 9 xhur mis-sentejn li ttieħdu sabiex jitlesta dan il-proġett kienu dedikati kollha għal riċerka estensiva. Wettaqna riċerka profonda fuq xogħlijiet magħrufin ta' bħal Wettinger, Professur Vella, Lutrell u oħrajn, u naħseb il-lantan huwa biex inkomplu nxerdu il-kultura tagħna meta niġu biex nikkompetu festivals barra minn Malta u nuru x'għandna dal-pajjiż. Dr. Micallef semma kif dan id-dokumentarju diġà rċieva għarfien barra minn xtutna, partikolarment film festivals fl-Amerika, hekk kif ikklassifika fl-ewwel post tal-4 darbiet kontra kompetizzjoni akkanita b'films ta' livell għoli. Mistoqsi dwar l-irwol tax-xenarju Malti f'dan id-dokumentarju, Micallef elenka wħud mill-postijiet madwar Malta li ntużaw. Użajna ħafna xenarju hekk tal-Imdina. Natu mħarsa li l-affarijiet sikolo normanni, ħal mill-lieri per eżempju. Ukoll użajna xeni oħrajn bħal per eżempju inħatta Witterrum fejiet located mabruka mal-leġenda u miġra l-ferħa li mtaħleb. Id-dokumentarju ser jintwera fuq l-istazzjon 1 fit-28 ta' Settembru fid-9:15 ta' filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.